Tard it-tnejn filgħaxija għal ħabta tal-10, il-pulizija kellhom intervjenu biex jikkontrollaw protesta li żviluppat fil-Berriks ta' Ħalsafi minn numru ta' immigranti. Jidher li madwar 300 immigrant kienu involuti f'din il-protesta fejn huma bdew isabtu mal-bibien taċ-ċentru biex jitolbu għal ħelsien filwaqt li bdew jidwu il-kliem Freedom, Freedom. Sorsi li tkellmu ma' Net News għalunna li l-maġġoranza ta' dawn l-immigranti huma dawk li ddaħlu Malta mill-forzi armati ftit tal-ġranet ilu minn fuq il-vapur Ocean Viking li kienu ilhom madwar ġimagħtejn f'nofs ta' baħar huma qed jinżammu fiċ-ċentru sakemm isir magħruf li ma' pajjiż se jkunu rilokati. Minħabba li s-sitwazzjoni eskalat kellha tissejjaħ għajnuna minn taqsimiet differenti tal-pulizija fosthom mill-Special Intervention Unit b'tamir għal kontra l-irvellijiet u pulizija oħra mit-taqsima tal-kavallerija u l-klib. Issejħ ukoll tim mediku u żewġ ambulanzi mill-isptar Mater Dei bħala prekawzjoni. Jidher li f'dawn il-protesti ma ndarab ħadd u s-sitwazzjoni kienet ikkontrollata fi ftit ħin u sassatej ta' filgħodu kollox kien lura għan-normal. Iżda l-problemi ma waqfux hawn għaliex anke tlieta wara nofsinhar reġa' kien hemm inkwiet li żviluppa f'dan l-istess ċentru. Dan hekk kif għall-ħabta ta' satejn neqsin kwart wara nofsinhar għatta persuni li jinsabu miżmuma fiċ-ċentru komplew jipprotestaw minħabba iż-żamma tagħhom fiċ-ċentru ta' detenzjoni.